Ftit wara it-tokki ta' nofsinhar tas-Sibt pajjiżna nħassad bl-aħbar tal-mewt tal-kittieb, kritiku letterarju, ħassieb u poeta Malti Oliver Friġġieri fl-età ta' 73 sena. Aħbar li ħallit lill-ilsiem Malti jibki wieħed minn uliedu. Oliver Friġġieri wieħed mill-akbar awturi li qatt kellha Malta minn età żagħżugħa ħadem kemm felaħ u ta' kontribut qawwi għal-lingwa Maltija b'diversi kitbiet. Il-mibki poeta li kien magħruf għall-imħabba li kellu għal ommu li bil-pinna mirquma tiegħu kemm il-darba daħħal element tal-omm fosthom f'rekwijem mal-ommi fejn b'ton ta' dieqa jagħti stampa ċara ta' ommu fuq is-sodda tal-mewt tieħu l-aħħar nifsijiet ta' ħajjitha. Le, ma tistax mulej lil din il-mara ma ssiblix post fl-ewwel fil-lira tal-ġenna tiegħek. Jekk il-patriarki, il-verġni u profeti u l-irjus l-oħra diġà ħadulek dan l-ispazju, għajjem lil xi ħadd minn hemm u qiegħed lilha f'postu. Hekk biss isir il-ħaq ma' din il-mara. Friġġieri kellu wkoll għal qalbu laqda nazzjonali mżewġa mar-reliġjon bħalma tixhed din is-sirta li l-senu stess fuq l-istazzjon tar-radju ta' One. Fil-ġurnata ta' Duluri, ħafna Maltin eluf kbar fl-istess ħin f'postijiet differenti jiltaw jagħmlu l-istess ħaġa. Kulħadd jitla wara mara li hija pjuttost mġarba, jiġifieri Madonna, fidi waħda ġagħti jgħidlek tradizzjoni sabiħa, u tradizzjoni tkorroħ, u tradizzjoni sabiħa. Il-Maltin jingħadu flimkien. Il-professur Friġġieri kien magħruf mhux biss f'Malti iżda wkoll fuq livell internazzjonali fih kienet tispikka l-kreattività sinonima ma' personaġġ ta' rispett u suċċess li ħalla legat kbir warah. Oliver Friġġieri huwa meqjus bħala patriot Malti li ħabb u ċċelebra l-identità Maltija. Fil-fatt ix-xogħlijiet tiegħu huma punt ta' referenza għall-lingwa Maltija u kontribut enormi għall-istorja. Bil-kitbiet tiegħu kien jippromovi sens ta' għaqda dan in-nazzjon u l-poplu tiegħu. Dan l-element patriottiku wassal biex fost l-oħrajn fl-2013 inħatar chairperson tal-Fondazzjoni Ċelebrazzjonijiet Nazzjonali Maltin u fl-2016 ingħata l-Midalja tad-Deb ġieħ l-Akkademja tal-Malti. Dan l-istazzjon tkellem mal-lettur anzjan fl-Istitut tal-Mediterran, Dr. Norbert Buġeja, li spjega x'kien l-aħħar tħassib ta' Friġġieri qabel miet. Fl-aħħar snin tkellem u kien ukoll imħasseb fuq relazzjoni bejn il-lingwa pereżempju u l-medja soċjali u kif il-pjattaformi soċjali qegħdin jintużaw għal skopijiet li joħolqu iktar firda u mhux sempliċement il-mod kif persuni jippożizzjonaw il-fehmiet tagħhom b'mod san u b'mod li jwassal għal forum ta' riforma fis-soċjetà tagħna, l-forum ta' tisħiħ tal-komunitajiet tagħna. Diversi studenti tal-letteratura Maltija u kittieba bkew it-telfa ta' Friġġieri fosthom il-poeti Viktor Fenek u Emanuel Mifsud. Fost l-awtoritajiet fil-pajjiż li selmu l-memorja ta' Friġġieri hemm il-President ta' Malta George Vella, il-Prim Ministru Roberta Bela, il-Gvern Malti u l-Partit Laburista li kollha waslu l-kondoljanzi lill-familja Friġġieri u rringrazzjawh tas-sem imprezzabbli li ta' lis-soċjetà Maltija b'tagħlim u ħsibijiet profondi li se jibqgħu ħajjin għal dejjem.